L-I Love MTV din is-sena se jerġa' jkun ospitat f'Malta. Dan wara li l-Malta Tourism Authority firmat ftehim mal-MTV li jikkonferma li l-kunċert se jsir Malta għall-4 snin li ġejjin. Il-kunċert din is-sena se jkun qed jittella fis-27 ta' Ġunju fuq il-Fosos tal-Furjana. Dan ifisser li Malta se tkun qed tilqa' nies minn kull rokna tad-dinja li jiġu hawn f'dik il-ġimgħa biex jaraw il-kunċert internazzjonali. Fil-passat dan il-kunċert ġibet lejn pajjiżna bosta artisti rinomati fosthom Lady Gaga, Steve Aoki u Jason Derulo li wkoll kienu parti minn dan il-kunċert. Paul Buġej, għal-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għal-Turiżmu, stqar li huwa ta' pjaċir għal Malta li se tkompli tospita dan il-kunċert anke minħabba l-fatt li jżid il-viżibilità ta' Malta fix-xena mużikali internazzjonali. B'hekk huwa ta' pjaċir għal Malta li tinkludi dan il-kunċert bħala parti mill-attivitajiet waqt il-ġimgħa ta' mużika li issa istabbilita fil-kalendarju ta' attivitajiet f'Malta. Ma jistax jonqos issa li tibda l-istennija biex ftit nibdew insiru nafu min se jkunu l-istilel mużikali li se naraw f'pajjiżna din is-sena.